Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu li mħabba tal-la missierna u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Nitolbu. Missier Qaddis atina l-Ispirtu tiegħek biex imexxina tul dan iż-żmien tar-Randan imqaddis, nitolbu l-qawwa tiegħu biex idaħħalna f'dan id-deżert sabiex narfu l-kobor tal-imħabba kbira tiegħek li tibqa' magħna minkejja l-infedeltajiet tagħna. Għatina li nitħarġu biżżejjed sabiex ir-rebħa ta' Kristu inġibuha wkoll fil-ħajja tagħna, ħalli hekk niċċelebraw dan il-għid bil-ħajja kollha tagħna. Dan nitolbuh permezz ta' Ġesu li miegħek u mal-Ispirtu Santu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Gloria ut Filii Christu, Gloria ut Filii Christu. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien l-Ispirtu ħal il Ġesu fid-deżert biex ix-xitan iġarbu. U Ġesu baqa' sajjem għal 40 jum u 40 lejl u fl-aħħar ħadu l-ġuħ. U resa it-tentaturu qallu: jekk inti bin Alla, ordna li dan il-ġebel isir ħobs. Iżda Ġesu wieġbu: hemm miktub, il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Imbagħad ix-xitan ħadu miegħu fil-belt imqazza. Għedu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu: jekk inti bin Alla, inxteħet għal isfel, għax hemm miktub li lill-anġli tiegħu jordnalhom jieħdu ħsiebek u li fuq idejhom jerfgħuk, ħalli ma taħbatx riġlejk ma' xi ġebla. Qallu Ġesu: hemm miktub ukoll iġġarrabx lill-mulej Alla tiegħek. Għal darb'oħra ix-xitan ħadu miegħu fuq muntanja għolja ħafna u rieħ is-saltniet kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom u qallu: dawn kollha nagħtihom lilek jekk tinxteħed tadurani. Imbagħad qallu Ġesu: itlaq xitan, għax hemm miktub lill-mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħallih u minnu fih ġew xi anġli u kienu jaqduh. Il-kelma tal-mulej. Difħi lilek Kristu. Ix-xita u s-silġ jinżlu mis-sema l-isfel u ma jerġgħux lura mingħajr ma jsaqu, mingħajr ma jċelu l-art nibet. Hekk ukoll kull kelma tiegħi ma terġax lura mingħajr ma tkun għamlet dak li jogħġobni, mingħajr ma tkun temmet dak li Edin fil-bidu ta' dan ir-Randan imqaddis, il-Kniesa daħlitna fih nhar l-erba' li għaddew, imma partikolarment il-ħdud huma momenti importanti ħafna illi imexxuna u jibnu din il-mixja tagħna lil-lejt il-kbir.
Il-kelma tal-Alla magħżula baqa' l-kbir mill-Knisja bħala u għalliema tagħna biex ngħidu hekk takkumpanjana sabiex inġarbu din l-esperjenza tal-Ispirtu u nġarbuha bħala tiġdid hekk illi tassew il-festa tal-Għid il-Kbir niċċelebrawha b'qalbna kollha, bil-ħajja kollha tagħna, mhux tant niċċelebrawha fil-kalendarju meta jasal il-jum tiegħu, imma fuq kollox niċċelebrawha bil-ħajja kollha tagħna. Ta' kull sena fl-ewwel ħadd tar-Randan il-Knisja tpoġġielna r-riflessjoni tagħna il-Vanġelu tat-tentazzjoni ta' Ġesu. Din is-sena ġala darba din fis-sena insegwu r-rakkont ta' San Mattew. Dawn it-tentazzjonijiet insibuhom fit-tliet Vanġeli sinottiċi, Mark, Mattew u Luqa. Fil-każ ta' Mark, l-eqdem Vanġelu, insibu biż-żewġ versi jgħidilna San Mark illi l-Ispirtu ħarġu fid-deżert u baqa' fid-deżert 40 jum jiġġarrab mix-xitan. San Mark f'dawn il-ftit kliem jiġbor din l-esperjenza kollha. Kellu jkun imbagħad San Mattew illi f'mument aktar matur tar-riflessjoni tal-Knisja tal-bidu fuq il-figura ta' Ġesu li jiżviluppa dan it-tiġrib u joħloq dan ir-rakkont illi nsibuh kemm f'San Mattew u imbagħad b'xi mod jirreproduċih, jikkopjah anke San Luqa fil-Vanġelu tiegħu biex xi ftit tibdil l-hemm hawn partikolarment ipoġġi fit-tieni post dik illi f'San Mattew hija fit-tielet post, it-tentazzjonijiet l-aħħar tnejn jaqlibhom. Imma l-fattu illi huwa San Mattew illi ta' veru skriba li kien, ta' ludi li kien imħarreġ fl-istil ludi ta' kif tinqara u tiġi interpretata u infissra il-kelma ta' Alla fit-Testament il-Qadim illi ifassal dan ir-rakkont billi jżomm f'moħħu quddiem għajnejh rakkont ieħor tat-Testament il-Qadim. U allura għandu f'moħħu iż-żmien illi l-poplu ludi għamel fid-deżert 40 sena minn meta inħareġ mill-art tal-Eġittu sal-mument illi daħal fl-art imwieda. U allura San Mattew dak li jikteb jikdbu billi jżomm f'moħħu biex ngħidu hekk dan il-gwarniċ ta' rakkont illi hemm fl-Antik Testament. San Mattew jirrifletti ħafna fil-fond tal-figura ta' Ġesu, jgħidilna ħwejjeġ l-aktar profondi meta jasal li jirrakkuntalna lil Ġesu illi huwa imġarrab mix-xitan. Niftakru li San Mattew huwa l-Evanġelista illi ħabbrilna lil Ġesu bħala l-Immanuel kif smajna fi żmien il-festa tal-Miliet. Fil-bidunet tal-Vanġelu tiegħu jinsisti illi il-profezija ta' Iżajja fejn sejjer jitwielet it-tifel u dan sejjer kun jismu Immanuel Alla magħna titwettaq f'Ġesu. Dan Ġesu li huwa tassew Alla magħna, solidali magħna, ir-rib tagħna bl-ebda mod huwa mnaffar minn natura dgħajfa tagħna l-bnedmin, imma jħobba tant u jsir ħaġa waħda magħha u jinkarna tassew fija illi naraw fih mera ta' dik li għandha tkun l-umanità tagħna. L-umanità tagħna wara li ġie Kristu mhix aktar umanità mitlufa imma hija umanità hija ħajja ta' bnedmin illi ġiet imlibsa l-libsa ta' wlied Alla. U allura San Mattew jinsisti fuq dan, Immanuel Alla magħna anke fl-aħħar tal-Vanġelu. Jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Anke f'nofs il-Vanġelu jgħidilna kull fejn tnejn jew tlieta huma miġbura f'ismi hemm jien inkun f'nofshom. Alla magħna ma jibżax
min natura tagħna, ma jissottovalutax in-natura dgħajfa tagħna, imma jitwaħħad magħna b'mod sħiħ. U allura San Matteo jirrifletta ħafna fuq dan u jippreżenta lil Ġesu bħala dan il-bniedem il-ġdid illi jsir mudell għalina. Ħanifqu daqsxejn u nitkellmu dwar l-esperjenza li l-poplu Ludi kellu fid-deżert. Il-ktieb tan-Numri partikolarment u anke l-ktieb tad-Deuteronomju. Il-ktieb tan-Numri jirrakkonta dan il-vjaġġ. Imbagħad il-ktieb tad-Deuteronomju jippreżentalna diskors twil li jagħmel Mosè qabel ma jmut u għat-testament tiegħu fl-aħħar ġurnata tal-ħajja tiegħu ambjentat. U Mosè lil dan il-poplu li kien mexxih jafdalu dawn it-twissijiet ta' veru missier u mexxej li kien. Eventwalment Mosè imut u huwa stess ma jidħolx fl-art imwiegħda. L-ewwel nett irridu niftakru illi fid-deżert. Immalla ried l-esperjenza tad-deżert għall poplu tiegħu. Għaldaqstant, id-deżert jindikalna ħafna aspetti tal-ħajja lejn dan il-poplu. Alla ħareġ lill-poplu ta' Iżrael mill-jasar tal-Eġittu. L-art tal-Eġittu hija l-art tal-jasar. Madankollu hija art fertili. Għaldaqstant, ħażin jew tajjeb, il-poplu Ludi wara li joħroġ mill-art tal-jasar jagħmel esperjenza aktar qalila fid-deżert. Id-deżert huwa il-post fejn verament il-poplu Ludi jgħaddi mill-esperjenza fejn huwa jaraf illi jiġi imneżża minn kollox. Jaraf illi għandu bżonn lil Alla bħala il-mexxej tiegħu. U allura mingħajr Alla mhux sejjer jasal. U allura iż-żmien tad-deżert ipoġġi quddiem għajnejn il-poplu ta' Iżrael dawn iż-żewġ veritajiet. L-ewwel nett l-infedeltà tal-poplu mingħajr Alla aħna niżbaljaw u nerġgħu niżbaljaw u nkomplu niżbaljaw. Min-naħa l-oħra, Alla quddiem l-iżbalji ta' dan il-poplu, dawn l-iżbalji kontinwi li huma żbalji gravi. Dan huwa l-poplu illi Alla ħarġu bejt setana mill-art tal-jasar. Dan huwa l-poplu li ra quddiem għajnejh il-baħar jinferaq u tinfetaħ triq fil-baħar. Dan huwa l-poplu illi kien gawda il-favuri ta' Alla. Dan huwa il-poplu illi fid-deżert jintebaħ illi Alla huwa għani fil-ħniena miegħu. Minkejja li dan il-poplu jgerger kontra Alla, igemgem kontra tiegħu, jgħid ħwejjeġ kbar u koroħ fil-konfront tiegħu, dan Alla ibiddel id-gergir tiegħu f'talba u jwieġeb għad-gergir tal-poplu u jagħtihom sinjali tal-għaġeb, ħwejjeġ kbar. Għaldaqstant niftakru ftit l-eġubijiet li Alla għamel li huma eġubijiet li jmorru lil hemm minn dawk li huma l-liġijiet tan-natura. Aħna pereżempju ix-xita l-ilma tiġi mis-sema u l-ħobs jiġi mill-art. Imma matul il-pellegrinaġġ, matul il-vjaġġ fid-deżert, il-poplu Ludi ġarrab xi ħaġa aktar. Wara li jgerger kontra Alla tal-li kien ħariġhom fid-deżert u kienu ma sfaw mingħajr ikel, Alla jagħtihom ilma mhux mis-sema, mill-blat
U ħobs mhux mill-art, mill-qab, mis-sema, il-manna. Alla joħroġ il-ġid anke mid-deni. Alla li jisboq id-gergir, il-protesta,